Wara li l-Qorti tal-Appell ħassret il-ftehim li bih il-miżieb u l-aħraġ tal-mellieħa nataw mill-Gvern lill-FKNK, diversi għaqdiet is-Sibt filgħodu ċċelebraw dik li huma sejħu bħala rebħa. Turija ta' apprezzament li dawn l-ispazji li reġgħu lura għand il-poplu. Waqt mixja fil-miżieb laqdiet fakru kif l-awtoritajiet ippruvaw jisirqu 1.5 miljun metru kwadru ta' art tal-poplu sabiex jużawha ftit nies biss, iżda dawn ma rnexxilhomx. Dan għaliex laqdiet iġġieldu sal-aħħar sabiex l-imsaġar tal-miżieb u l-aħraġ tal-mellieħa jibqgħu aċċessibbli għal kulħadd. Laqdiet jinsabu determinati li kulħadd jibqa' jgawdi dawn l-ispazji miftuħa tant essenzjali għalina bħala poplu. Għalina importanti li jkun hawn parks bħal dawn li jkun aċċessibbli l kulħadd u nies ikollhom fejn jirrikraw ruħhom joħorġu fil-kampanja. Aħna reġa' minħabba l-ġlieda tan-nies li ma jippermettux dawn l-affarijiet nerġgħu nidħlu f'dan l-ispazju li huwa tagħna lkoll. L-attività kienet organizzata minn BirdLife Malta, Ramblers Association Malta, il-Movement Graffiti, Friends of the Earth Malta u din l-Art Ħelwa.